Kważi 50,000 ta' kilo ta' batteriji inġabru mill-iskejjel. Dan minn mindu kienet introdotta l-kompetizzjoni annwali tal-Wastesurf ta' ġbir ta' batteriji użati il-kampanja tal-Batterina. Biex wieħed ikollu stampa ċara 50,000 kilo batterija ifisser pis terba' karozzi tal-linja. Ammont li juri li l-kampanja qed tilħaq lan tagħha dik li toħloq kuxjenza dwar l-użu u r-rimi sostenibbli ta' dan l-iskart. Biex pajjiżna jaddotta għal direttivi Ewropej, waħda mill-miżuri mħabbra fil-budget li l-batteriji jibdew jinġabru mill-privat. Waqt ċerimonja tal-għoti tal-premijiet li saret fl-iskola St. Francis fir-Raba' Tgħawdex, il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat spjega li permezz d'eżerċizzju serju il-privat se jieħu fidejh il-ġbir tal-batteriji. Fil-waqt li aħna impenjati ovvjament li nonoraw l-obbligi tagħna bħala Stat Membru tal-Unjoni Ewropea, aħna se nkunu qed nisħu illi min jidħol għal dan l-impenn wara proċess ta' konsultazzjoni, wara proċess trasparenti u proċess anke miftuħ, ikun importanti li jżomm l-standard edukattiv qawwi u għoli illi jurew il-Wastesurf kemm ilhom li għamlu din inizjattiva. Intant l-iskola St. Francis Tgħawdex kienet l-aktar li ġabret batteriji bejn l-2014 u l-2015 minn fost 175 skola li ħadet sem. L-iskola ġabret madwar 200 kilo ta' batteriji li jfisser medja ta' kważi kilo għal kull student. Dan se jissarraf f'2500 fi proġetti edukattivi marbuta mal-ambjent, xjenza jew investiment fir-riżorsi tal-iskola. Sforz ta' suċċess il-kampanja tal-Batterina tikseb sena wara sena, il-kap eżekuttiv tal-Wastesurf Tonio Montebello ħabbar li l-kampanja se tkompli bis-7 edizzjoni fis-sena skolastika 2015 u 2016. Il-Ministru għall-Għawdex Anton Refalo tenna l-importanza li minn età żgħira tinħoloq aktar kuxjenza dwar l-ambjent. Dan fil-waqt li l-mira l-Għawdex idik li tas-sena 2020 Għawdex issir gżira ekoloġika.